X'għandna tfal? Arġajna ltqajna biex flimkien nerġgħu naqraw xi kliem, ħsejjes kif ukoll sentenzi bil-Malti. Tfal, infakkarkom illi jekk idejkom ikun hemm xi ħadd kbir, tant aħjar, għax ikun jista' jara li qegħdin taqraw sew. Mela, ħanibdew bil-ħoss li għandi llum. Tfal, dan tafu illi huwa ħoss speċjali għaliex għalkemm għandna żewġ ħsejjes flimkien, dan jagħmel ħoss wieħed. U għattuħ tajjeb ħafna għax għattu il-ħoss tiegħu huwa aktar imkarkar minn dik il-i illi konna s-soltu. Issa ngħaddu għall-ewwel post tal-kliem għas-soltu tfal. Mela, jiena sa ngħid il-ħsejjes u l-kelma u intom se tirrepetu eżatt warajja. Tlaqna tfal. Ix, biex. Siq. Ġiet, ġiet. Ħit, ħiet. Is, nies. It, miet. It-tieni pass tfal. Jiena se ngħid il-ħsejjes, intom se tgħidu l-ħsejjes miegħi, imma mbagħad il-kelma se nħalliha f'idejkom. Ix. Siq. Ġiet. It. Is. It. Tajjeb ħafna, ngħaddu għat-tielet pass. Jiena se ngħidilkom biss il-ħsejjes, intom se tgħidu l-ħsejjes u l-kelma wkoll. Tfal, issa għandi l-kliem għalikom li naf li taf taqrawhom waħedkom. Infakkarkom li l-aħħar tnejn huma tas-Sett li għamilna d-darba l-oħra ta' Sett 1.6. Tlaqna tfal. Proset tas-Sett. Issa ħanaddu għas-sentenzi. Proset ħafna tfal. Jien se nerġa' nkun magħkom darb'oħra sa dak it-tat. Saħħa tfal!